Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qed jibqa' jiżbalja fuq fatti bażiċi meta jmur jitkellem quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti. Il-ħadd Delija mar jitkellem fil-Gażin Nazzjonalista tar-Raba' Għawdex. Hemm qal li 60% tal-impjiegi f'Għawdex huma mas-settur pubbliku. L-istatistika li smajt hija tal-biża' u ta' tkexkix. 60% tax-xogħol għawċi huwa mal-gvern. Madankollu l-kap nazzjonalista nqabad f'gidba għax l-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li 61% tal-ħaddiema f'Għawdex jaħdmu fis-settur privat. Statistika pożittiva li turi li hemm żieda ta' għawċin jaħdmu mal-privat meta mqabbel mas-sitwazzjoni taħt Gvern Nazzjonalista. Fl-2012 kien hemm 5799 għawċi biss jaħdmu mal-privat. Dan meta fl-2016 kien hemm 7043 persuna jaħdmu mal-privat. Dan ifisser li kull ġimgħa matul il-leġislatura li għaddiet kien hemm żieda ta' 6 persuni għawċin jaħdmu mal-privat. Quddiem dan l-iżbal mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija reaġixxa l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qal li huwa tal-biża' u ta' tkexkix li Adrian Delija għadu ma femx ir-responsabbiltà li jġorr u jibqa' jitkellem mingħajr ma jiċċekkja l-fatti. Riżultati pożittivi fil-Gżira Għawċija huma frott diversi inizjattivi li ħall-Gvern immexxi minn Joseph Muscat u li se jissoktaw din is-sena batta miżuri li tħabbru fil-Baġit 2018. Il-Partit Laburista qal li Adrian Delija għandu jibda jiċċekkja l-fatti qabel jitkellem u għandu jifhem li daħal fid-dinja tal-politika fejn ma titkellimx bla doċċ imma titkellem wara li tifli l-fatti bir-reqqa u tkun preparat. Intant waqt l-attività politika spikkaw kummenti partiġjani mid-Deputat Nazzjonalista Marta Sportelli. Illi l-għawċin għadhom nazzjonalisti. Magħha naqgħet ukoll Adrian Delija fejn qal li l-Partit Nazzjonalista se jiġi Għawdex biex jiġġieled. Għawdex mhuwiex fewdu tal-Labor u l-impentana hu li hawnhekk ma niġux biex nitkellmu, hawnhekk ħaniġu biex niġġieldu.